Brabta ma' ċirku ta' traffikar ta' persuni li qed ikun investigat, is-sibt il-pulizija arrestat raġel Somalu li hu maħsub kien involut sew fi traffikar ta' immigranti mill-Italja, l-iktar Somali u Sirjani, b'dokumenti folots. Ir-raġel ta' 31 sena residenti Birkirkara kien arrestat is-sibt u għaddejja tfittxija għal Somalu ieħor li hu maħsub ikkoordina l-vjaġġi. Dan ir-rekit inkixef wara li l-awtoritajiet Maltin issospendew ir-regoli ta' Schengen u dawk Taljani nfurzaw il-kontrolli fl-ajruporti. Aktarx li dawn il-persuni kienu qed jiġu Malta biex japplikaw għal status ta' refuġjati u biex jippruvaw isibu xogħol. F'każ ieħor, il-Pulizija Taljana kkonfermat li nhar il-ġimgħa fl-ajruport ta' Katania arrestat żewġ tirġiel mill-Mali. Filwaqt li l-irġiel kellhom passaport regolari tal-Mali instabu wkoll fil-pussess ta' permessi ta' residenza Taljani folots. Iż-żewġ tirġiel ta' 25 u 28 sena kienu fi triqithom lejn Malta. Mistoqsija b'insistenza mill-Pulizija l-irġiel mill-Mali ammettew li d-dokumenti folots ma kinux tagħhom imma xtrawhom minn fuq l-idejn f'Napli fiż-żona tal-istazzjon ta' Pjazza Garibaldi. Il-Pulizija Taljana żiedet tgħid li f'sitwazzjonijiet simili fil-jiem li għaddew arrestat ċittadin Sirjan ta' 16 sena u Albaniż ta' 20 sena it-tnejn f'pussess ta' dokumenti folots. Tal-ewwel kien fi triqtu lejn Malta filwaqt li l-Albaniż kien sejjer Manchester.